inti s-seba il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull fil-ħodu bloħ l-sin ya mulejja nisikħaj għalix int tal-ħajja s-sid fik is-seta, fik il-ħmira, int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħut l-ewwel nett l-għodwa tajba, inġbarna fl-imkien biex niċċelebraw din l-Ewkaristija llum il-25 ta' Jannar. Għandna festa importanti ħafna, il-konverżjoni tal-Apostlu Missierna San Pawl li fit-triq lejn Damasku u sejjer biex jippersegwi tal-Knisja jidirlu l-mulej u jibdillu ħajtu, jiltaqa' mod personali mal-mulej. Iju għalhekk nitħejjew kif jixraq għal din l-Ewkaristija tal-lum billi b'umilta fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej, nitolbuh li jikkonvertina bħalma ikkonverta lill-Apostlu Missierna Pawlu. Fi skiet nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email u billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem u nfaħru lill-Alla bil-qalb għal konverżjoni tal-Apostlu tal-Ġnus Missierna Pawlu billi ngħidu flimkien glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek, mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej ben waħdieni Ġesu Kristu, mulej Alla, ħaruf talla, bin il-Missier, int li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubijiet tad-dinja il-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejr noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-ruħħutna Ines, Freddy u Dennis Borġ. Nitolbu. O Alla, Inta għallimt id-dinja kollha bil-prietki tal-Apostlu Missierna San Pawl li llum qegħdin niċċelebraw il-konverżjoni tiegħu. Għamil li aħna nimxu fuq l-eżempji tiegħu biex inkunu xhieda tal-verità tiegħek quddiem il-bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Sawl li kien għadu bil-qawwa kollha jedded bil-mewt lid-dixxipli tal-mulej marant il-qassis il-kbir u talbu jagħtih ittri għas-sinagogi ta' Damasku biex ikun jista' jaqbad l-irġiel u n-nisa kollha li jsib miexja fit-triq tal-mulej u jaħodhom marbuta Ġerusalemm. Huwa sejjer kif qorob lejn Damasku f'daqqa waħda idda madwaru dawl mis-sema. Waqaf l-art u semma leħen jgħidlu: Sawl, Sawl,
għaliex qiegħed tippersegwitani? U wieġeb, min int mulej? U l-leħen wieġbu, jiena Ġesu li inti qiegħed tippersegwitih, imma issa qum u idħol il-belt u hemmhekk jgħidulek x'għandek tagħmel. Dawk li kienu sejrin miegħu baqgħu imbikma billi kienu semgħu il-leħen imma ma raw lil ħadd. Sawl qam mill-art, fetaħ għajnejh u ma seta' jara xejn. Imbagħad mexxewh minn idu u wasluh Damasku. Dam 3 ijiem ma jarax u la kiel u lanqas xorob. F'Damasku kien hemm dixxiplu jismu Ħananija, derlu l-mulej u qallu, Ħananija, hawn jien mulej wieġeb, u l-mulej qallu, qum u mur fit-triq li jgħidula dritta u hemm fid-dar ta' Ġuda staqsi għal wieħed minn Tarsu jismu Sawl. Dan qiegħed jitlob u ra f'dera wieħed jismu Ħananija. Dieħel ħdeh u jqegħdlu ideh fuqu biex jerġa' jieħu id-dawl. Ħananija wieġeb, mulej, jien smajt mingħand ħafna fuq dan ir-raġel kemm għamel ħsara lill-qaddisin tiegħek f'Ġerusalemm. U issa qiegħed hawn bis-seta' mingħand il-qassisin il-kbar biex jarresta lil dawk kollha li jsejħu ismek. Iżda l-mulej wieġbu, mur, għax dan ir-raġel hu għodda magħżula minni biex iwassal ismi quddiem il-ġnus u slaten u quddiem muliet Iżrael. Jien stess għad nurih kemm irid ibati minħabba f'ismi. Ħananija telaq lejn id-dar ta' Ġuda. Daħal, qiegħed ideħħ fuq Sawl u qallu, Sawl hija, il-mulej Ġesu li derlek fit-triq inti u ġej hawn, batni biex terġa' tieħu id-dawl u timtala bl-Ispirtu Santu. F'daqqa waħda waqa' bħal qxur minn għajnejh u reġa' beda jara. Imbagħad qam u tgħammed, kiel xi ħaġa u ħa r-ruħ. U malajr beda jxandar lil Ġesu fis-sinagogi u jgħid li dan hu l-iben ta' Alla. Kull min kien jisemgħu kien jistaġeb u jgħid, dan mhuwiex dak li f'Ġerusalemm kien iħarbat lil dawk li jsejħu dan l-isem. U mhux għalhekk ġie hawn, mhux biex jaqbadhom u jaħodhom marbuta għand il-qassisin il-kbar. Imma Sawlu kull ma jmur kien jissaħħaħ u kien iħawwat lil Lut li kienu joqogħdu Damasku bil-provi li kien iġibilhom li Ġesu hu l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara t-tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Għaliex qawwija hi l-grazzja tiegħu għalina, il-fedetà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għażiltkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott, u l-frott tagħkom jibqa' jgħid il-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu wera ruħu lil 11 u qalilhom, morru fid-dinja kollha xandru l-Evanġelju lil ħolqien kollu. Min jemmen u jitgħammed isalva, iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. U dawn huma s-sinjali li jsieħbu lil dawk li jemmnu. F'ismi ikeċċu x-xjaten, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srieb bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt, ma jagħmlilhomx ħsara, iqegħdu idejhom fuq il-morda u dawn ifiequ. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna.
Għaliex taħsbu li l-mulej jieħu miżura straordinarja biex jikkonverti lil Sawlu jew lil Pawlu kif nafu aħna San Pawlu x'hekk. Għaliex il-mulej jidirlu daqskemm hawn nies li jkollhom bżonn il-konverżjoni lil Pawlu għax derlu ħa deċiżjoni biex ngħidu hekk daqshekk fundamentali biex jibdillu ħajtu. Tafu għaliex eżis ħuti? Għax Pawlu huwa bniedem sinċier. Sawlu anke jekk qed jagħmel il-ħażin, però f'moħħu f'qalbu minn għalih li qed jagħmel it-tajjeb. Pawlu minn għalih li bħala ludi li josserva l-liġi bir-reqqa kollha huwa qed jagħmel dak li Alla jrid minnu. Jippersegwita lil dawk li ħolqu dat tibdil kollu. Għax Pawlu kien għadu ma jafx il-Ġesu. U għalhekk fil-kuxjenza tiegħu minn għalih qed jagħmel it-tajjeb. U meta l-mulej derlu wuri li kien qiegħed fl-iżball, ħalla dak kollu li kien u x'hekk jagħmel qabel għażel il-Ġesu u għamlu ċ-ċentru tal-ħajja tiegħu eżis ħuti ta'. L-ikbar problema fil-ħajja tal-bniedem eżis ħuti mhix meta jkun fl-iżball, meta l-bniedem ma jkun sinċier. U qegħdin ngħixu fi żmien eżis ħuti fejn ħafna li tkun sinċier iqisuha xi ħaġa li ma jaqbillejx inkun sinċier. Iqisuha djufija kemm aħna boloħ eżis ħuti. Il-bniedem li mhux sinċier mhuwiex f'paċi miegħu innifsu. Għax anki jekk ħadd ma jaf jekk jien nikdeb u ħadd ma jaqbadni. L-ewwel nett Alla jaf, imma anke jien naf ukoll ta'. U jien stess ma nkunx f'paċi miegħi innifsi. Jien stess inkun naf li minix ta' min jafdani. Jien stess inkun naf li fid-dinja u x'hekk jekk hawn ħafna gideb nispiċċaw ħadd ma jista' jafda wieħed il-ieħor. Għalhekk Pawlu jgħallimna llum li ma nistgħux noġbu lill-mulej jekk ma nkunux sinċieri eżis ħuti ma' xulxejn. Anke meta niżbaljaw ta' u nintebaħ li żbaljajt, Alla jrid minna li nammetti l-iżbal tiegħi u nitlob skuża ngħid skużani, aħfirli. U x'hekk Pawlu hekk qed jgħallimna llum, Pawlu qed jgħallimna wkoll eżis ħuti fil-bżonn tal-konverżjoni ta'. Forsi ħafna minna li niġu l-Knisja u nisimgħu l-quddiesa naħsbu l aħna m'għandniex bżonna l-konverżjoni u xi żball kbir nkunu nagħmlu. Il-bniedem dment li jdum f'din id-dinja irid jidħol fi proċess ta' konverżjoni kontinwa. Aħna qatt m'aħna tajbin biżżejjed u għalhekk jien nistaqsir lil nifsi jien konvint li għandi bżonn nikkonverti. Jien konvint li għandi bżonn ninbidel u nsir aħjar. Jien konvint li jiena jeħtieġ li insir nixbaħ lil Ġesu dejjem aktar. Jien konvint li ma nħobbx biżżejjed, għandi bżonn inħobb iktar għax wara kollox il-konverżjoni dik hija li nikber dejjem aktar fl-imħabba. Ejjew eżis ħuti illum fuq l-eżempju ta' Pawlu. Il-missier tagħna kalla jrid daqq niċċelebraw il-festa tal-miġja tiegħu fostna. Festa li għandha jkollha post speċjali fil-qalb tagħna ta' eżis ħuti. Post speċjali fil-qalb tagħna. Għax kif fil-miliet iċċelebrajna l-Alla magħmul bniedem, hekk fl-10 ta' frar niċċelebraw mhux Pawlu li ġie Malta ta'. Imma li Ġesu twielet fostna l-Maltin u l-Awċejn. Minn dakinhar sal-lum x'aktarx il-preżenza ta' Ġesu Ewkaristija ma qatet qatt minn pajjiżna. Xi grazzja kbira kellna li sa mill-bidu Alla jagħżel il dan il-bniedem li fil-bidu persegwitah biex jiġu waslilna l-Ġesu. Ejjew għalhekk nitolbu biex inkunu faithful fidili ngħidu bil-Malti u x'hekk lejn din is-sejħa lil mulej għamlilna, inkomplu nemmnu l għandna bżonn nikkonvertu u nsiru nsara dejjem aħjar, nsiru nixbħu lil Pawlu fil-konverżjoni tiegħu u fuq kollox nsiru dejjem aktar nixbħu lil Ġesu. Kieġobkom qmu bil-wieqfa. Aħna nifirħu llum fil-mulej
li fit-triq ta' Damasku sejjaħ lil San Pawl u minn persekutur għamlu evangelizzatur, nitolbu sabiex il-Knisja u d-dinja jinfetħu dejjem iżjed għall-eżiġenzi tal-Evanġelju. Ngħidu għalhekk flimkien ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek, flimkien ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Mulej l-insara mifruda bejniethom huma mxerda b'ħażżerija tal-qamħ. Qarreb dak il-jum li jsiru l-koll ħobża waħda sabiex id-dinja kollha temmen. Nitolbu ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Alla ta' missirijietna intajt il-wedit tiegħek lill-Abraham u lil-nislu. Wassal lill-poplu ludi biex jaraf Ġesu ta' Nażaret il-Messija li inti batt. Nitolbu ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. Mulej ħafna huma dawk li għandhom il-ġuħ u l-għaċċ għalik. ħajsibu l-komunitajiet insara min jilqaħħom bil-imħabba bħalma sab Sawlu f'Damasku. Nitolbu ħatkun fuqna mulej it-tieba tiegħek. U Alla, inti sejjaħt lil San Pawl u battu jwassal l-Evanġelju lil bosta ġnus fosthom lienna. Għamel minna l-koll ħabbara u xhieda ta' Kristu fost ħutna. Nitolbu ħatkun fuqna mulej. Illum tiġi fit-tmiema kif semmejna wkoll fit-talbit tal-fidili dik li nsejħula l-ġimgħa ta' talb. Alla da fost l-insara tibda mit-18 ta' Jannar sal-25 kull sena l-ġimgħa qabel konverżjoni ta' Pawlu. Xi fisser dan? L-ewwel ħaġa fostna fil-Knisja wkoll hemm il-firdiet. Kif tafu intom sfortunatament nitolbu biex aħna bħala Knisja ma nkunux ta' skandlu għad-dinja ta' għax il-firdiet fost l-insar huma ta' skandlu eżħuti ta'. Però mhux hekk biss minn Ġesu law sfortunatament kien hemm gruppi sħaħ li nqatgħu mal-Knisja mhux hekk. Nsemmu lill-Ortodossi fuq naħa fl-1054 infirdu mill-Knisja Kattolika, imbagħad fis-seklu 16 il-Protestanti li nqasmu ħafna bejniethom reġgħu. Huwa ta' skandlu wkoll fid-dinja li dawk li jemmnu li Ġesu Alla mhumiex familja waħda u għalhekk iridu nitolbu biex jasal dak il-jum li dawk kollha li jemmnu f'Ġesu jkunu ta' bilħaq familja waħda biex ixandru l-Evanġelju lid-dinja. Nirringrazzjaw il-mulej ukoll li bagħtilna x-xita u nkomplu nitolbuh jibgħatilna xita hekk kif kellna xita tal-art li artna tant teħtieġ u x'hekk ngħidulu grazzi li tagħna x-xita u nkomplu nitolbuh u bħal dejjem niftakru f'ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, nitolbu għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk li jeħtieġu t-talb tagħna eżisħuti, dawk li jibatu minn mart mentali u dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom. Ejjew fiskiet nofru lil mulej it-talba tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbit tagħna u agħtina l-grazzja li dejjem nikkonvertu sabiex ikollna sem sħiħ fil-missjoni salvifika ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-mawwin bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżunietej u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
Atina l-grazzja mulej li aħna noffrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa l-Ispiritu Santu jimliena b'dak id-dawl tal-fidi li bih dejjem dawwal lill-Apostlu missierna San Pawl biex ixandar il-glorja tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew. Mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax intret li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lill-bnedmin xhieda tal-ħajja tas-sema. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ngħidu u ntennu bla eda. Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sewwient mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tan id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Ines, Freddy u Dennis Borġ. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla
għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li tritent kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slimu laqda li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijietik kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun infejn. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Eżis ħut ngħidulu grazzi bil-qalb lill-mulej għal din l-Ewkaristija nqumu bil-bieqfa u bil-qalb ngħidu grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Mulej Alla tagħna bis-saħħa ta' tqarbina mqazza li għamilna, ħeġġiġna b'dak in-nar ta' mħabba li bih kebbest lill-Apostlu missierna San Pawl fil-ħsieb u l-ħarqa tiegħu għall-Knejjes kollha bi Kristu siedna. Jew ngħidu 3 Ave Marijiet f'ġieħ 3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar u mod speċjali llum nofruhom għall-għaqda fost l-insara. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima rik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, nbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallit id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna